Wara kritika qawwija li l-Ministru Austin Gatta affaċċja meta prova jwarrab il-funtana ta' Tritoni minn Putirjal f'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar li mar lura mid-deċiżjoni tiegħu. Il-Ministru Austin Gatta għażel li jinjora r-rakkomandazzjonijiet li qed isirulu fi studju li kien kummissjonat minnu stess dwar il-ħtieġa ta' restawr urġenti fuq din l-opera tal-arti. Sipja l-ilma ġo Tritoni minn ġewwa xxarab il-konkrit espandaw qasam il-bronz u qed naraw il-ilma ħireġ anke minn irkub tiegħu minn saqajn it-Tritoni. Kien it-Kawki spjegalna kif dan l-akbar mument f'pajjiżna x-xogħol l-artist Malti Ċensu Apap għandu bżonn interventi strutturali mill-aktar fis possibbli. Interventi li suppost ilhom li saru. Huwa xogħol li miswilu li sar. Però kif qegħdin ngħidu għal ħafna l-funtana ta' Tritoni wieħed jara taħdem u minn għalih l-problemi li m'hemmx problemi għax qiegħda taħdem kemm tbiddel l-ilma, mhix xi ħaġa ta' kemm tbiddel l-ilma. Skont l-istudju ta' Kawki dan il-proġett ta' restawr ilaħħaq is-somma ta' €2 miljun u jista' jsir f'massimu ta' sentejn xogħol. Iżda l-Austin Gatt il-priorità hija li l-proġett tad-daħla ta' Bib il-Belt jitlesta qabel l-elezzjoni u għalhekk ser ikun qed jipposponi r-restawr fuq il-funtana. Ma naħsibx li trid terf biex tajb. Il-2013 qabel l-elezzjoni ġifieri dan huwa l-għan. Il-Ministru Gatt qal li l-proġett ta' Putirjal ser jiġi jiswa €5 miljun. Żvela wkoll kif id-diskussjonijiet ma' silien tal-gabbani għadhom ma bdewx għalkemm ikkonferma li dawn il-gabbani ser jitneħħew mill-postijiet preżenti tagħhom.